28 ta' frar 1948, id-data li fiha twieled Dr. Alfred Sant. 1. Rebaħ l-ewwel premju fl-ewwel konkors tal-kitba ta' drammi televiżivi li qatt tinżammu f'Malta. 18. Kellu 18-il sena meta kiteb l-ewwel romanz bl-isem ta' L-ewwel weraq tal-Bajtar. 27 sena ilu inħatan mexxej tal-Partit Laburista. 96. Fis-26 ta' Ottubru 1996 ġie elett Prim Ministru ta' Malta. 3 affarijiet li Alfred Sant jibqa' msemmi għalihom bħala mexxej tal-Partit Laburista. Fetaħ il-kwartieri ġodda fil-Ħamrun, fetaħ stazzjon televiżiv u beda joħroġ il-ġurnal ġdid Kulħadd. Il-kandidat li għadu kif ġie elett biex jirrappreżenta lil Malta fil-Parlament Ewropew fil-5 snin li ġejjin, Alfred Sant.